Il-Gvern ħallas lil Stewart Healthcare għas-servizzi li tintat u skont il-kuntratt fil-fatt mill-arbitraġġ internazzjonali ħareġ li kieku il-Gvern ħallas għall-istess servizzi fl-Isptar Mater Dei kienu jissuh ma' 60 miljun euro iżjed minn flok. Dan intqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt l-tnejn fil-għaxija ħasem fil-podcast ta' Ricky Karwana. Waħda mill-argumenti li għamlu Stewart Healthcare kienet din li qalu smani, dak is-servizzi li aħna provdejna u li intom tajtuh prezz sabbażat tal-kontratt. Kieku tajtuħan intom mill-isptar, jew mis-servizz tas-saħħa Malti, kien ħajġi jiswa iktar minn 60 miljun iktar. Il-Ministru reġa' fakkar kif id-deċiżjoni tal-arbitraġġ internazzjonali ikkonkludiet li ma kien hemm l-ebda serq ta' xi 400 miljun euro minn Stewart l-akbar gidba li l-Partit Nazzjonalista ipperpetwa pubblikament. Jiena irrid nuri kemm hu responsabbli l-Oppożizzjoni f'dal kuntest. Għaliex dawn l-400 miljun issa ġew approvati li ma kien hemm l-ebda serqa ta' 400 miljun. Però f'dal aħħar sentejn u nofs, jien nista' ngħid illi kien hemm anke proċeduri fil-qrati tagħna kontra l-Avukat Ġenerali, kontra l-Avukat tal-Istat, kontra l-Kommissarju tal-Pulizija, fejn litteralment kienu qed jedduhom bil-liġi li ħajfittxuhom personalment jekk ma jfittxux numru kbir ta' nies ħabba din il-preżunta serqa li qed jgħidu li sar l-isparijiet.